Malta tippreferi li tasal bid-diplomazija. Iżda l-ħtieġa ta' intervent fil-Libja taħt il-kappa tan-Nazzjonijiet Magħquda tista' tibqa' hemm xorta waħda. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat l-għada tal-laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Il-Prim Ministru rrefera t-talba tal-Mibgħut Speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda fil-Libja Bernardino Leon biex jingħata ftit iktar żmien. Naħseb l-ewwel għandna nagħtu ċans lis-Sur Leon li iwassal il-missjoni tiegħu l-iktar il-bot possibbli. Naħseb li nkunu responsabbli f'dan il-moment kieku l-bieraħ qal isma' għamilt l-istajt, m'hemmx ċans ta' xejn, hemm bżonn ta' xi ħaġa oħra, kieku mod ieħor. Naħseb imma l-ewwel ħaġa rridu nagħmlu huwa nagħtu ċans lill-Mibgħut Speċjali tal-Ġnus Magħquda la tala ftit iktar żmien għandna nagħtu dak il-ftit iktar żmien. Kien hawn li l-Prim Ministru sostna li la darba d-diplomazija tfalli ikun hemm bżonn li jittieħdu passi oħra. Tul il-laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà, il-Libja u l-Eġittu talbu li jitneħħew ir-restrizzjonijiet fuq il-kontroll tal-armi u li tingħata għajnuna lill-Armata Libjana biex tkun ili tikkontrolla l-Istat Iżlamiku u militanti oħra. Il-Prim Ministru esprima xettiċiżmu kemm dan għandu jsir mingħajr xi forma ta' kontroll. Naħsbu iktar hemm bżonn ta' intervent internazzjonali, sekk intervent internazzjonali jfisser, pereżempju, illi wieħed jagħmel xi tip ta' riformiment fil-Libja. Jekk hemm bżonn ikun hemm it-talba min-naħa tal-Libjani ta' għajnuna on the ground kif jidher qed jagħti bħalissa pajjiż wieħed fil-każ tal-Eġittu, ikun aħjar li nimxu b'dik il-linja. Għal darba oħra l-Prim Ministru reġa' tkellem dwar is-sitwazzjoni f'Malta. Qal li l-fatt li ma jkunx hemm xi theddida diretta lejn is-sigurtà ta' pajjiżna ma jfissirx li ma jittieħdux passi li jinħass il-bżonn tagħhom minn żmien għal żmien.